Fil-forti Sant Iermu Tnieda pjan ta' azzjoni għal 42 kunsill lokali sabiex il-lokalitajiet Maltin u Għawdxin igawdu minn trasport sostenibbli u effiċjenti, kwalità tal-ħajja aħjar u ambjent isbaħ. Dan il-pjan bl-isem ta' Slow Streets ser jara li jiġi inċentivat l-użu tal-mixi, ir-roti u trasport pubbliku sabiex bekk tirenja aktar serenità fl-irħula Maltin u Għawdxin. Fil-fatt f'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Assoċċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, is-Sur Mario Fava, għallu wieħed mill-erba' pilastri li fuqhom huwa msejjes dan il-pjan huwa it-trasport sostenibbli. Wieħed mill-erba' pilastri ewlenin huwa trasport sostenibbli u rridu naraw kif nipprovdu mezzi alternattivi ta' trasport lir residenti tagħna. Dan flimkien ma' aktar spazji miftuħa sabiex jitgawdew mir-residenti infushom. Nemmnu li r-residenti għandhom ikunu priorità fix-xogħol tal-Kunsilli Lokali u r-rwol tal-Kunsill għandu jkun proprju li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti tiegħu. Għall-konferenza fejn fiha ġie ffirmat ftehim fuq dan il-pjan ta' azzjoni mat Transport Malta, attendew il-Ministru għat-Trasport BORG u l-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera. Il-Ministru BORG qal li l-Kunsilli Lokali issa jridu juru l-inizjattiva sabiex dan il-pjan jitwettaq fil-lokalità tagħhom. Qed nenfasizzaw li dawn huma deċiżjonijiet tal-Kunsilli huma jridu jiġu fuqna għaliex huma jafu l-lokalità tagħhom, huma jafu lin-nies fil-lokalità tagħhom. U allura nħares il-qudiem sabiex inkomplu nassistu l-Kunsilli Lokali u fl-aħħar mill-aħħar intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Min-naħa tiegħu il-Ministru José Herrera irrimarka l-impatt ambjentali pożittiv li ser iħalli dan il-proġett. Dan huwa wkoll proġett favur l-ambjent. Għax hekk inti sa tislowja t-traffiku jew sa tneħħi t-traffiku minn ċertu toroq, inti naturalment sa tnaqqas l-emissjonijiet u allura inti sa tammeljora l-kwalità tal-arja u allura l-kwalità tal-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.